Madwar 1000 attivist fil-qasam tax-xjenza minn madwar 50 pajjiż qed jiltaqgħu f'Malta għal konferenza internazzjonali tal-Excite. Excite huwa n-netwerk Ewropew ta' ċentri u mużewijiet tax-xjenza. Il-konferenza li hija mifruxa fuq 3 ijiem hija organizzata mill-Esplora Interactive Science Center u qed issir f'Dar il-Mediterran għal konferenzi u fiċ-ċentru interattiv tal-Esplora fil-Kalkara. Fiha qed jipparteċipaw professjonisti u esperti li jaħdmu f'ċentri u mużewijiet tax-xjenza u t-teknoloġija, entitajiet ta' riċerka, festivals, universitajiet u kumpaniji. Dan avveniment se jservi ta' vetrina għal riċerka bl-aħħar żviluppi fl-impenn xjentifiku permezz ta' sessjonijiet dinamiċi, dibattiti u workshops. Il-programm joffri għażla vasta ta' iżjed minn 80 sessjoni minn aktar minn 300 kelliem fuq suġġetti fosthom il-biodiversità u l-kriżi tal-klima, l-ekwità u l-inklużjoni, il-ħiliet tas-seklu 21 u l-informazzjoni mhux preċiża. Preżenti għal ftuħ kien hemm il-President tal-Excite Bruno Marquet li jesprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li din is-sena il-konferenza qed tiġi organizzata f'Malta. We gather together here to exchange ideas and to develop new projects, new partnerships. This year particularly we will go further on sustainability and we are very happy that Malta has signed the Excite Environmental Emergency Pledge and be part of our big family. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Sport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima tkellem dwar l-importanza ta' edukazzjoni inklusiva u ekwa u wkoll l-edukazzjoni tkompli taħdem fuq l-aspirazzjonijiet tal-istudenti brabta mal-ħtiġijiet tal-industrija u d-dinja tax-xogħol. Minħat tiegħu s-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Keith Azzoparditanti osserva li ta' kull sena l-investiment lokali fir-riċerka u l-innovazzjoni hija dejjem jiżdied biex jinħolqu mhux biss aktar impjiegi imma karriri ta' valur. Indirizzaw wkoll il-konferenza iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija, Tonio Portuguese. Bħala MCST huwa opportunità tad-deb għalina biex inkomplu noħolqu din l-interattività ma' dawn l-esperti minn dawn il-pajjiżi kollha u jiena ċert li ħadd tkun ta' benefiċċju għall-opportunitajiet tagħna fix-xjenza u l-innovazzjoni.